أنت لو توتاي بالي الكونت الاسبكتاتوري تاعنا وسا فما خبرني لكم اتاك مني فلو دو وصل المومنت فين نلتقاو من مستيدان سبيشالي تاعنا سبيشالي في الفيروسنس تاع الكلمة شو الكاب تاع الستات ريبوبليكا تاع مالتا الاتشلنسا تاعو البريزيدنت تاع مالتا دكتور غوميز بونيتشي اللي نسق معنا في الاستوديو دالو دو تاع اونور بي كماليه كما نكتر ريجيني كما الكرو كله تاع يوم جديد اللي ايكونا للبريزيدنت تاع مالتا لو دو تايبا لاكو كول لاكو كول Louise, li ha presentatrici dan il-program. Eccellenza, 5 snin, kariga presidenziali ta' Malta Repubblika. Mishtiq, law nistaqsi nishtiq, namil laki, xiftit esperienzi li kellek ta' 5 snin, li se jibqaw fil-memoria tijak għal-dejjem. Kelli ħafna esperienzi. L-għennet ridnejt li kelli tibdil ta' gvern dartejn. U dik kienet esperjenza ta' ċerta importanza u anki moment li kienet involvi momenti delikati. Però nista' ngħid ukoll illi kollox għadda mhux biss b'wiċċ il-ġid, imma b'maturità, b'sens kbir ta' maturità, kemm minn kap u kemm mill-ieħor. Jiena trattajt magħhom meta kienu Prim Ministri, waħed minnhom għadu, u trattajt magħhom meta kienu fl-Oppożizzjoni. Għajt minnom għadu. It-tnejn mxew miegħi b'mod korrett u l-esperjenza li kelli, meta kienu Prim Ministri speċjalment, żommuni informat, kunu informattivi, ġifieri mhux biss jgħidu li dak li huwa essenzjali, li huma marbutin li jgħidu li, ma qalu li anke ħafna ħwejjeġ oħra. Kienu jaħdawni ġifieri. Kont f'dat u f'dan is-sens l-esperjenza li kelli mal-kapijiet kienet tajba ħafna. Dan jestendi wkoll għal numru ta' ministri li kien hemm. Ngħid ukoll li kelli esperjenzi kbar fil-kuntatt man-nies. Għax jiena bħala president ma tantx kelli viżiti barra minn Malta, kelli mal-Papa naturalment, kelli mal-Gran Mastru, kelli okkażjoni nara l-inaugurazzjoni ta' Mandela, trasferiment tal-poter li kienet okkażjoni kbira, mort anke s-Sud Amerika nara ta' Menem, mort il-funeral ta' Mitterrand li kienet okkażjoni kbira wkoll, mort il-ċelebrazzjonijiet tar-rebħa tal-50 sena l-għallu tar-rebħa kemm l-Ingilterra kif ukoll ir-Russja, esperjenza kbira tara l-pjazza l-ħamra ir-Russja. Qudiem il-Kremlin b'dak il-veterani kollha tal-gwerra, marixxalli, soldati sempliċi, nies memlijin medalji u memlijin żmien, biex jinflimkien bi-pjaċir kbir jiċċelebraw il-50 sena li rebħu l-gwerra. Imma l-iktar li kelli hawn Malta huma l-okkażjoni ta' kuntatt man-nies. Bħala President iktar kelli kuntatti mifruxa f'Malta milli nista' ngħid li kont President li rappresentajt Malta barra minnaw. Jiena semmejt daw l-okkażjonijiet vista tal-Papa kienet memorabli għaliex il-25 minuta ftit inqas minn nofsija li għamilt nitkellem jew raġel ma' raġel kienu impressjonanti. Bniedem li kien jidher fiżikament madur, imma mentalment mill-iktar effokati. Ġifieri il-problemi kollha tad-dinja b'mod preċiż u l-iskambju kien frank ħafna, ġifieri jgħidlek fejn jaqbel fejn ma jaqbilx u kordjali. Jidher ċar il-Papa jħobb il-Malta. U kienet ukoll f'dik l-okkażjoni kienet ġietni l-aħbar jiena qed nilbes biex immur ant il-Papa tat-traġedja tat-tarsna. U l-ewwel ħaġa li tlabtu l-Papa kien li jitlob għalihom għall-vittmi u għall-familji tagħhom. Okkażjoni sabiħa mbagħad naturalment ġejt imdawwar il-Vatikan anki ċertik mamar li rari tidħol fihom u kien għadu kemm sar il-restawr tal-Kappella Sistina, kienet okkażjoni sabiħa dik. Però nista' ngħid li kważi kuljum bħala President ikollok tiltaqa' ma' nies illi tieħu pjaċir tara reazzjoni tagħhom mal-Kap tal-Istat.
Shank in this Liafuni, we long Biafuni have now, Ugo, the very parmaidol, Nahatan Antetav. Bizana collo, dimensioni dal presidenza, zicia haja. U allora, e osso, limita inta omiek, and omiedu lecha haja speciali. Fida sense in presidenza tul il hamesnin, kienet veramente esperienza ania. Kollok il-kuntatt ma' n-nies u tara n-nies xi pretendu mill-istat. X'sens għandna aħna li aħna nazzjon wieħed. Jiena din l-ikbar sensazzjoni li kelli president huwa hija din. Mhux jien kont irrid nibbrid kal-unità, imma n-nies iħossu li fil-preżenza tiegħi għandhom jipruvaw iġibu l-unità l-għadda. Il-kurjom Mifsud Bonnici, Eccellenza, marbut mal-istorja politika ta' Malta. Snin kbar fil-politika, daw l-aħħar 5 snin president ta' Malta Repubblika, issa li wasal iż-żmien li jittermina dan il-pożizzjoni tiegħek bħala kap tal-istat. Mill-4 ta' April quddiem, x'beħsibek tagħmel? L-4 ta' April quddiem, nibqa l-istess bniedem jien, ġifieri dak li dejjem għamilt, nibqa' nagħmlu. Ma nagħmilx dak li qed nagħmel bħalissa bħala President. Però jiena għamilt 33 sena qabel ma ħriġt tal-politika kont ċittadin privat. Ġifieri għandi idea ta' dik l-esperjenza. Għandi 66 sena, 33 sena servizz pubbliku, 33 sena ċittadin privat, issa se nerġa' nibda l-naħa ta' ċittadin privat. Però anke meta kont ċittadin privat, kont interessa ruħi fl-affarijiet pubbliċi. Jiena qatt ma rajt il-politika bħala ħaġa vera. Jiġifieri fiha d-diżappunti tagħha. Ħafna drabi tkun diffiċli. Però jiena mdorri forsi għaliex twiriet f'dar fejn missieri kien ukoll fis-servizz pubbliku, li nħares lejn il-politika bħala servizz essenzjali għan-nazzjon. Il-fatt li tiddedika ruħek għalija huwa xi ħaġa li tik soddisfazzjoni anke bid-dedikazzjoni biss. Il-fatt li qiegħed tagħmel xi ħaġa għas-servizz tal-pajjiż kollu jew anke ta' ħadd ieħor diġà xi ħaġa tajba. Issa bħala ex-president ir-rwol tiegħi, is-servizz tiegħi lill-pajjiż in ġenerali jkun ta' tip ieħor. Imma xorta nibqa' nipprova nservi l-pajjiż. Minna għon ftit ġurnata oħra terġa' lura back home kif jgħidu l-Ingliżi, lura f'Bormla. Qed tistennija dan il-mument? L-għannek jiena noqgħod fid-dar fejn twelidt, fejn mit-missieri, anke fl-istess kamra. Ġifieri il-kontinuità hemm qiegħda m'iniex imdejjaq bil-fatt li ser Bormla, anzi huwa ta' pjaċir. U rrid ngħid ukoll li f'dal-5 snin mort Bormla ħafna drabi. Rari kien iż-żmien illi mħabba l-impenji li kelli ma stajx imur. Id-dar però malli titlaq kemm tibda tur id-difetti tagħha u x-xjuħija tagħha. Dar dan għandha xi 400 sena. Allura għamel żmien telet l-umdità fil-parti t'isfel kien nbidlu anke il-madum ta' ċerti kmamar. Kien ħsara fl-elettriku, kien nbidlu l-elettriku, ħsara fil-kamra tal-banju, kien nbidlu l-kamra tal-banju, ġifieri kien il-President. Sekk mhux ħażin. Imma saret. Saret. Ftitu mal-irtokki li issa baqa' biex isiru. Hija biċċa kbira ta' dak kollu li qed ngħidlek dak kollu sar. U mnella sar waqt li ma kontx hemm. Għax ifranka jibda xejn ir-rieħa tal-xaħx. U da kollu li għala meta tagħmel da xogħlijiet. Però l-idea li mur Bormla għalija qiegħed ta' pjaċira xi nista' Bormla speċjalment nista' madwari, nafhom, jafuni meta kont żgħir dawk li huma xieħ minni. U hija atmosfera li ma deqniex. Minha qed ma deqniex Bormla. Darba niftakar kien hemm attività soċjali fejn kont mistieden inti għalija bħala President u kien hemm xi ħadd illi staqsik mistoqsija. Kien tal-età tiegħek għallek tiftakar fi żmien il-gwerra f'Għawdex u xi ħadd interrompik u inti ma rispondejtux jibqgħet bil-kurżità. Le, m'hemm nibda kurżità, jien għamilt żmien il-gwerra bħala tifel Għawdex.
U allora għaw dex nafu daqs kam naf formla. Meta ġifiri mure, nafu pjaċir nerġa nxom il-reħat għaw dex tat-fuliti. Veru l-imbidel għaw dex, imma għandu ħafna affarijiet li fihom baqa l-istess. U anki hemm inħossni l-qiegħed id-darjien, infatti anki meta għan muru jkoll id-driver, id-driver niddirġa ħiena għax naf it-toroq kollha. Meta kont żgħir kont nilab hemm ħadet u gwerra Franċiża u da ġifieri it-toroq ta' Għawdex nafhom daqs kemm naf ta' naħa tagħna. Kienet il-gwerra li ħadithom Għawdex? Il-gwerra. Ħana nagħha konnessjoni ma' Għawdex imma anke qabel għaliex in-nannu tiegħi Mr. Ommi li kien minn Bormla, tabib Ross. Meta sar tabib l-ewwel ma batu Għawdex. U żewweġ Għawdex. Nanna, però mhux għawċija, nanna kienet minn taslima, mis-sira għamel il-lukanda tal-lingi, Duke of Edinburgh, ne tal-lingi għax l-awċina kjafuha illum magħluqha. Imma li viċin ħafna għat-Teatru Aurora. U hemmhekk żewweġ in-nannu u baqa' joqgħod Għawdex u kellu lill-ommi u lit-tiegħini li għadha kemm mietet ftitilu. Kit twildu hemmhekk, imma ma twildet mit-sena ilu kważi, Għawdex. U mbagħad baqgħet man-nanna tagħha hemm għal ċertu żmien, mbagħad ġiet Bormla. Jiena minn nanni tiegħi mill-erba' tlieta minn Bormla u waħda minn taslima però żewwieġa nannu Għawdex. Din il-konnessjoni li għandi ma' Għawdex. Għawdex inħobbu huwa post sabiħ l-awċin nifhimhom, naħseb li jifhmuni jien. Huwa post fej meta mmur nistabbilixxi mill-ewwel relazzjoni diretta. Jiena bħala president kont president ta' Malta Għawdex kollu. Però naturalment hemm differenza meta tmur post fej jafuk. U hemm mbagħad postijiet fej saru jafuni iktar waqt li kont president. Minn barra l-karika ta' president, ovvjament għandek hemm żewġ karigi importanti ħafna oħra, inti missier. U inti nannu. Kif tqattaw il-ħin mal-familja, mal-nepotijiet, per eżempju? Bħala missier ma tantx qed inqattaw għaliex l-għonet it-tfal kibru, tliet avukati, wieħed jgħix barra, l-ieħor qiegħed fil-politika u fil-professjoni ma tantx għandu ċans jiġi jgħod jitkellem miegħi, għalkemm kultant jieħu pjaċir. Iktar in-naputijiet illum għandhom kuntatt miegħi, però anki dawk għandhom l-iskola u Sant'Anton kien tajjeb li jiġu fil-weekends. Ġieli anki jilabt il-ballum magħhom naturalment huma jirkuli. Tajjeb għax għandu minn għandu 10 snin. Ma mbagħad ix-xuttijiet tiegħi huma aktar qawwi minn tagħhom, irid noqgħod attent għax kultant nistampa xi wieħed minnhom. Niġri għall-ballum ma tantx niġri, imma nieħu pjaċir magħhom. U anki tibda tarhom jitgħallmu fuq diversi ħwejjeġ ta' pajjiżna u anki tad-dinja miftuħa tispjegalhom daqqa fuq il-kavalliri, daqqa fuq x'ġara qabel, daqqa fuq il-gwerra. Min twilet issa irid jitgħallem ħafna biex jinduna kif kienet id-dinja ta' dari. Infatti inti hemm ktib diversi artikli, ktib diversi kitbiet tiegħek. Tikkunsidra li tkitab il-memwars? Ġa ktibt xi biċċiet biex nibda kapitoli tal-memorji tiegħi, però qatt għandek diffikultà. Tittejt il-verità u ma tix tweġġa' n-nies. Għax bħala ex president ma stax inkun kontroversjali laqqas. Hemm ċerti ħwejjeġ li aħjar jiġu pubblikati meta jgħaddi ftit iktar żmien. Tajjeb. Allura għalkemm se nikteb il-memorji ma naħsibx li se nippubblikhom immedjatament. Nħalli kemm kemm iktar, però n-affarijiet oħra x'tikteb ta' li huma inqas kontroversjali. Ngħid kontroversjali għaliex? Għaliex parti mill-ħajja tiegħi għaddejta fil-politika. Politika minna nifisha hija kontroversjali. U jiena kont imdaħħal ħafna mill-iktar affarijiet kontroversjali li hawn. Ġifieri t-tibdil tal-Kostituzzjoni fl-1974, il-diskussjonijiet preliminari li waslu għat-tibdil ta' 86, 87,
ħafna ħwejjeġ li fuqhom nista' nikteb u nikteb anki b'informazzjoni li forsi għadha mhix magħrufa, imma li rrid nagħti attent ma tkunx kontroversjali żejjed. Għandek xi delizzji partikolari fil-ħin liberu tiegħek, pereżempju tisma' mużika, nisma' mużika, nisma' dak huwa d-delizzju tiegħi, infatti waqt li qed inġorr minn Sant'Anton, l-aħħar li se nġorr huwa CD u ftit CD player. Jiena l-iktar naħob mużika klassika. Però m'iniex ristrett, ġifieri ġieli għandi CDs oħrajn li nisma'ħom. Aktarx mużika klassika l-iktar naħob indoqra. Mbagħad għandi ftit mużika etnika, ġifieri ta' diversi pajjiżi. U għandi wkoll kanzunetti u mużika bħal ta' ġar, per eżempju. Li mhu l-ktieb tiegħek? Il-Bibbja. Il-Bibbja hija fonti ta' erf. Mhux biss il-Vanġelu li hu dejjem ġdid. Jiena dil-osservazzjoni li dejjem ġdid. Għamli li bniedem kontroversjali ħafna fi politika Maltija ma nistax insemmiha fuq dal-programm. Imma għadha fi tagħha nsemmiha bħala tifhira lih. Illi meta taqra l-Bibbja għandek ħafna tagħlim, ma meta taqra l-Vanġelu issib kemm kien frisk il-messaġġ ta' Kristu. Imbagħad fil-Bibbja għandek il-kotba tal-erf li mhumiex magħrufa biżejjed u s-salmi li huma żbeħ ħafna. U li għalija, speċjalment meta kelli nagħmel operazzjoni sena ilu, tinqas minn sena, kienu wkoll mezz ta' kif tinduna l-ħajja x'in hi. Kienha iktar tidħol fil-sustanza tal-bniedem u ta' kif l-eventi tal-ħajja l-ġrajja li taddi minnhom l-ewwel jiffurmawk mbagħad ituk anki mod ta' kif tifhem. L-essenza tal-ħwejjeġ. Insegwi television, Eccellenza? Insegwi television, insegwi l-aħbarijiet, insegwi anki ċerti programmi, ma nistax ngħid li wieħed li dejjem waħar mat-television. Ġifieri tgħid li f'ġurnata tagħmel siegħa quddiem television naħseb li jinqas. Naturalment meta jkun hemm anki lob tal-futbol narahom. Tħobbu l-ballun? Nħobbu ħafna l-ballun. L-iktar għat ma lab tajjeb, jen ġifiri mux minix player. Nlab. Samma, għajt li St. George's kienu għet mill-pionieri. Skol, St. George's kienu, jena ma għat ma lab ma St. George's, ta' ġifiri, ma konċ ta' dal-livelli, laqqas ta' St. George's ġifiri. Imma konti ħob nilab, ġifiri barra, fit-triq, ta' konzer, kon nilabu xera ta' Bormla, il-ballun ta' ċarruta, kienem ċoħut jilabu maħna illi wara saru players verament tajbin. Niftakar ċoħut li kien ikollu il-ballun ta' ċarruta donnu waħal mażarbu, mentri jena biex nortu kultant kont iktar nolqot il-ġebel mill-lilu. Però il-ballun għadu interessani sal-lum ta' jkun hemm lobbiet internazzjonali u anki insomma anki kultant indawwar biex nara l-lobbiet ta' Malta. Imma żminijiet oħra daw, ma tantx ikolli ħin, fil-fatt. Ħaġa oħra li fija l-Presidenza li n-nies ma m'għandix biżejjed idea tagħha, kemm tokkupalek ħin. Kun sa issib il-ħin tiegħek President ta' Malta. Issib il-ħin li tidħol fil-kċina inti u tagħmel toast jew tagħmel te ikollok dan il-ħin. Barra llum. Kważi kull jum nagħmel toast fil-ħodum. Illum le, biex niġiegħu li bdejt li ftit toast. Tajjeb, għandek għandkom toast tajjeb, sa nara, il-ġudizzju tiegħu. Tagħmlu wara. Nagħmlu wara. Però rari jiena il-mara projbit li kmieni fi żwieġ tagħna milli nipprova nsajjar jien wara li kien hemm xi żewġ diżastri żgħar jagħmel jiġifieri fil-flikel u kemm anki fit-twaġen. Fil-borom, bad da' sekk għalt li menx għalfej titħol iktar. Eccellenza, nafu li sa' dawn il-ħames snin li għaddew, ovvjament bħal mattinna ħallulek diversi memorji, diversi tifkiriet, issa se tirritorna
dar biex tagħmel xogħol ieħor ovvjament mhux se toqgħod bidek fuq żaqqet żgur jiena lil ħana jidhru qed lill-lugu Mifsud Bonnici nafu ħafna qabel ma kien preżent huwa bniedem impenjat attiv ħafna. Kif se tkun issa ir-relazzjoni tiegħek bħala ex-President ta' Malta maż-żewġ partiti politiċi. Se timpenja ruħek biex tara li pajjiżna jkollu aktar u aktar stabilità politika, ġid ekonomiku. Se tibqa' tkun impenjat? Żgur li se nibqa' nkun impenjat ma nistax jien ngħid għax kont President issa bħala ex-President ma jinteressanix iktar mill-ġid tal-pajjiż. Biss hemm il-prestiġju tal-Presidenza jfisser li inti ma titħolx kontroversji inutili. Naturalment għadha pitada kolli opinjonijiet li jista' xi partit jew ieħor jara li ma jaqbilx magħhom jew li ma naqbilx miegħu, però se nipprova nevita kemm jista' jkun illi nkun kontroversjali. B'dana kollu nibqa' preokkupat b'dak li qed jiġri fil-pajjiż. U nipprova nagħti kontribut ukoll mingħajr ma nqaqal tlidiet. Fiftit ġranata oħra. Il-professur Guido De Marco sejħu fide il-pozizjoni ta' President ta' Malta Repubblika. Nsaqsik, x'sejkun il-messaġġ li tittati lil Guido inti? X'tixtieq tgħidu? Jiena u Guido ntajna fl-1947. Ġifieri hu jaf lili daqs kemm jien naf lilu u nafu l xulxin sewwax. Fl-1947 ntajna tħanna l-università bħala awdituri, ġifieri wasanna sena qabel il-kors. Jiena huwa u kien hemm oħrajn Mario Felice li bdejna nifrekwentaw lectures anki ta' teoloġija, ta' insomma, konna nifrekwentaw mingħajr esamijiet u tħallimna u bdejna nixorbu l-klima tal-università anke qabel. U konna nnaħdu ħafna żmien flimkien. Mbagħad kors ta' 7 snin, tifieri 8 snin għamilna kollox università. Sirna avukati, konna naħdmu minn dawk l-avukati li dejjem il-qorti sa lejlit il-miliet, sakemm jibdew l-vaganzi tal-għid. Jekk tmur il-qorti kont issib il-Lugo u l-Guido u anke avukati oħrajn għal-ġew Fenek u ġifieri konna numru ta' nies illi aħna assidwi u nintaqgħu kuljum. Barra minn da kien hemm ukoll mbagħad l-interess tagħna fil-politika, fil-letteratura, konna fl-università konna nagħmlu parti minn qagħdiet universitarji neħdu parti fihom. Guido kien iktar fl-SRC, jiena kont iktar fl-qagħdiet letterarji dak iż-żmien. Imbagħad intaqgħna fil-Parlament, nerġgħu kuljum, ġifieri ma Guido ma tantx intqajt dal-aħħar 5 snin. Għax il-bqija tqajt kuljum. U kien hemm żmien meta jekk inħarsu lej xulxin, isna tkellimna volumi. Ġifieri konna naqblu ma naqblux, mill-ewwel nafu li ħorx qed jaħseb. M'għandix xi pariri x'intieħ il-Guido. Ġifieri huwa naturalment jekk isaqsini jgħidli x'kont tagħmel, kif kont tagħmilha tali ħaġa. X'esperjenza ħadd minn ċerti ġrajja dak għandi jomlu kollha. Lilu kieku sar ieħor ukoll, ġifieri, Guido naturalment huwa bniedem li jiena nafu tajjeb. Imma kwalunkwe President li jsir jiena nirrikonoxxih bħala President ta' Malta u kont intieħ ukoll il-benefiċċju tal-esperjenza li ħadd. Qabel ma ntemmu din l-intervista, Eċċellenza, tixtieq tagħdi xi messaġġ lil l-meta segwina l-poplu Malti? Skor li nixtieq nagħti messaġġ il-poplu Malti. Il-poplu Malti l-għannet nixtiequ li jifhem li ċerta kritika eċċessiva li ssir lil Malta u lil Maltin hija żbaljata. Dak il-kitba li jkun hemm fil-ġurnali li missna nistħu u anki kien hemm ċertu wieħed John Bundy darba qal li aħna pajjiż tal-Mickey Mouse, ma qbilx miegħu dikinhar, m'aħniex pajjiż tal-Mickey Mouse. M'aħniex pajjiż tal-Mickey Mouse. Aħna pajjiż ċertu wieħed John Bundy li jiena nħobb ġifieri u jaf li jiena nħobbu. F'di biss ma qbilx miegħu. Għaliex jiena nħoss
li pajizna, il-ċokontiju, bid-difikultajiet kolla li għandu. Pero huwa pajiz li rnexxilu jibni stat, l-ONNET, b'servizzi soċjali, li huma lejra ta' ħafna pajizi oħrajn. Għandna anki d-demokrazija, l-alternanza ta' demokrazija li hija xi ħaġa kbira f'dal pajjiż. Ikkonsidraw illi mill-1921 quddiem meta pajjiżna beda jikvela lhom nifsu anke qabel l-indipendenza ġifieri. Kull Prim Ministru barra l-ewwel wieħed tajjeb kien ukoll kap tal-Oppożizzjoni. Forsi hemm ħaġa li ma kienx, imma l-biċċa l-kbira kienu fl-Oppożizzjoni wkoll. Għandek l-Alternanza, Strickland, Serugo, daqqa kien Serugo, Battar Strickland, Batterġa kien Serugo. L-Alternanza Mintov Borċolivir. Wieħed isir l-ieħor jispiċċa jerġa' jsir l-ieħor. Għandek il-Ledi Fenekadami u l-Alfred Sant kienu fil-pożizzjonijiet ta' xulxin. U l-alternanza issir miftit trauma x'kulħadd ikollu da xejn trauma f'elezzjoni. Però in ġenerali, almenu fl-esperjenza li rajt jien, il-pajjiż dara d-demokrazija u jistennija d-demokrazija. Jiġifieri għandna biex inkunu kburin bħala pajjiż. Mbagħad għandek it-talenti ta' dal pajjiż. Numru ta' pitturi tajbin, numru ta' kantanti tajbin li għanna. It-tenur ġenerali morali tal-pajis. Aħna imdejqin bl-esperienza li kena dal-axħar li pulizija jkun maqtul. Imma meta tisma li jinnna 80 sena ma jissir di l-ħagġa, t-realizza li ħagġa kera, għall-ħares jibdew jiġru dal-affarijiet, rridu noqdu attenti u jkollna pulizija b'saħħitha biex da ma jiġrix. Però il-fattu li bħala rata ta' delitti Malta hija waħda mill-inqas, jiġifieri għandek ukoll pajjiż żgur. Il-messaġġ tiegħi huwa da, ma maqdrux il-pajjiżna żejjed. U inkunu kburin mill-pajjiż mhux fis-sens li ma nippruħax intajbu għax kif ukoll li nagħmel litanija tan-nuqqasijiet tal-pajjiż. Nisibdu jiedu Bandi kellu raġuni jellu li tamni kiema u t-xab. Għalix, għaw li tanija ta' ħmerijiet, zbalji u piki nutli u provincializmi u anki ċertu negligenza tajjeb. Kapaċi namel li tanija. Ma ġenerali tan huwa poplu biss. Ma ġenerali huwa poplu għaqli u poplu ħani. Eccellenza, President ta' Malta, Ugo Mifsud Bonnici, grazzi, mux grazzi biex tal-liġej ta' ukoll illum, però grazzi minn qalbi, naħseb li fisem il-Maltin kollha li għandhom għall-qalbhom pajjiżhom, ta' servizz u l-impenn li dejjem tajt fil-karriera tiegħek bħala politiku, fil-karriera bħala President ta' Malta Repubblika, ningrazzjawk minn qalbna u nawgurawlek is-saħħa u aktar impenn lejn pajjiżna. Il-jum it-tajjeb, il-jum ġdid lilek u lill-familja tiegħek kollha, is-sinjura, l-itfal tiegħek, l-neputijiet. L-istab kollu li għandek miegħek bħalissa fil-palazz li dal-waqt għal-jum, probabbilment sejbkuk xiftit u kol dawn, biex istadraw b'ħamis li. Ma għamma jena neddilom smat, u tarawni, kalla jritu. Nirringrazzja li l-ek jen, John, għanidek għalix, għalli l-għonet, għasnaf kif għaddalħi. Tant ħaxħieċir nitkellem li għek. Tant għamilt li domandi tajba u tant tajtni il-ċans l-okkazjoni biha dal-programm li nejċer ta' għejjeġ. U t-tieni l-atmosfera. L-atmosfera hija tajba u akkoljenti li tilek. Ringrazzjaw. Proċett tal-programm kif jgħidu n-nies. Proċett tal-programm aħna wasalna fit-tmiem fil-fatt u xek wasalna fit-tmiem. Ma xtieq nagħlaq waħdu nixtieq nistidna Lewis. Għax aħna dejjem nagħlqu flimkien hawnhekk, allura m'għandix toqgħod hemmhekk u ma nagħlqux flimkien ħalli nsellmu lit-telespettaturi tagħna talli.